Żona abbandunata ta' madwar 8500 metru kwadru fil-Mosta se tinbidel f'picnic area għad gawdija tal-familji. Din iż-żona se tissemma għal memorja tat-tabib Viktor Kalvanja. Fil-fatt f'inizjattiva ma' Puttinu Cares, Parks Malta se tħawel siġra għal kull donazzjoni ta' 300 euro jew aktar lil Puttinu Cares. Ġie mħabbar li kull siġra se ġġorr tabella li ssellem il-memorja ta' dawk li ħallew din id-dinja minħabba il-marda kifra tal-kanċer jew ta' dawk li qelbuha. F'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli intqal li Parks Malta se tkun responsabbli mill-manutenzjoni u żamma ta' din iż-żona miftuħa u fil-fatt iż-żona se tisbieħ ukoll bit-tpoġġija ta' numru ta' bankijiet tal-pubbliku. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li lan ta' din l-inizjattiva hija li tiqpa' nfakra l-memorja ta' Dr. Kalvanja li kien ta' spalla u ta' faraġġ għal diversi pazjenti u familji Maltin. Permezz ta' dan il-proġett qegħdin nikkollaboraw ma' Puttinu Cares biex il-maratona ta' ġbir ta' fondi tal-15 ta' April verament tkun waħda sinifikanti għaliex irridu nfakru l-memorja ta' Dr. Viktor Kalvanja. Viktor Kalvanja irnexxielu jagħti ħajja ġdida lil ħafna u ħafna tfal u anke l-familji tagħhom. U permezz tal-inizjattiva li niżiraw siġra għal kull 300 euro donazzjoni jew aktar, inkunu qegħdin ukoll nagħtu aktar ħajja lil poplu Malti Wawċi kollu għaliex wara kollox irridu li nagħtu aktar żoni ħodor, aktar żoni miftuħa lil familji tagħna u dak huwa li ser nkunu qegħdin nagħmlu hawnhekk f'din iż-żona fil-Mosta. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Puttinu Cares Reni Zerafa qal li lan ta' din il-maratona huwa li tagħti appoġġ lil pazjenti u l-qrabathom filwaqt li se tinbena akkomodazzjoni ġdida fl-Ingilterra. Din l-inizjattiva hija tant sabiħa li permezz tagħha ħajsebbaħ l-ambjent u bil-ħila tagħha minn ħajati pledġ ħajkollu siġra mħawla għal xi ħadd tażiż bil-familja tiegħu. F'din l-istess konferenza tqal li l-Gvern u Parks Malta impenjati biex bil-ħidma tagħhom joffru aktar spazji miftuħa għad gawdija tal-pubbliku ġenerali. Preżenti għat-tnedija ta' dan il-proġett kien hemm il-familja tad Dr. Viktor Kalvanja.